Quddiem il-faċilità li kienet tintuża bħala sptar tal-annimali f'Taqali, ix-Shadow Minister għall-ħarsien tal-annimali Janice Ketkute qalet li konsegwenza tal-għeluq tal-post inħolqot problema għal min iħobb l-annimali għaliex m'hawnx servizz tax-xorta li jopera 24 siegħa kuljum, 7 ijiem fil-ġimgħa kif kien dan l-isptar. Għamilna diversi pressjonijiet fuq il-gvern, għamilna diversi PQs fejn ridna illi nataw data ta' meta dan iċ-ċentru ser ikun qed jiftaħ u f'daw l-14 xahar għal xiren ta' PQs li għamilt jiena u anke l-kollegi tiegħi ir-risposta dejjem kienet fix-xhur li ġejjin. Żidet tgħid li diffikultà oħra hi li issa f'Malta m'hawn l-ebda klinika liċenzjata b'żona speċifika ta' iżolament għal mart li jittieħed fl-annimali. Id-deputat Ketkute qalet li minn tweġibiet parlamentari sar magħruf li dan l-isptar mhux se jibqa' aktar fir-responsabilità tal-Ministeru għad-Drittijiet tal-Annimali u se jgħaddi taħt id-dejn il-Ministeru għall-Edukazzjoni. Staqsiet x'se jiġru mill-annimali fid-Direttorat għall-Ħarsien tal-Annimali, dawk li jinġabru bl-ambulanzi tal-annimali u jekk sarx xi tip ta' ftehim fuq dan il-proċess. Ix-Shadow Minister għall-Edukazzjoni Justin Schembri tkellem dwar il-kors tal-veterinarji f'Malta li huwa offrut mill-Lemcast b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Barcellona. Qal li l-Gvern għandu jikkonferma jekk il-kors huwiex approvat mill-Kunsill Regolatorju tal-Veterinarji biex jinħarġu l-warrants għall-prattika lill-istudenti li lestu l-kors. Żied jgħid li l-Gvern għandu jikkjarifika jekk il-kors huwiex akkreditat. Semma li l-Università ta' Barcellona m'għandix l-awtorità li tagħti dan il-kors b'mod konġunt mal-Lemcast. Wara l-fejma li minħabba fekk, it-tmien studenti tal-Lemcast li se jibdew il-kors m'għandhomx isserħan il-moħħ li se jingħataw il-warrant u għalhekk skont id-deputat Justin Schembri ikun irresponsabbli l-kors jibda kif ippjanat jekk mhuwiex akkreditat.